L-imxija tal-COVID-19 ġabet bidliet u dbatijiet kbar fil-ħajja ta' kuljum. Mhux l-inqas id-tbejjid fiżiku u lockdown parzjali f'pajjiżna. Sabiex jiġġieldu s-sens ta' solitudni u dwejjaq li jakkumpanjaw dawn il-miżuri, bosta persuni daru lejn xi prattika kreattiva jew oħra. B'ħafna tfal ipenġu l-qawsalel fit-twieqi u b'bosta kbar jirreċtaw jew ikantaw. Fost l-aspetti kreattivi li kienu ta' wens għal bosta nies, ma nistawx ma nsemmux il-letteratura u l-kitba kreattiva. Fuq inizjattiva tal-Għaqda tal-Malti Università u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, bosta nies tellaw filmati jew ritratti tagħhom qed jaqraw, filwaqt li kittieba u organizzazzjonijiet kulturali bħal Emanuel Mifsud u Inizjamed organizzaw sessjonijiet ta' qari fuq l-internet. Imbagħad kellek min ta' l-kitba, ewlenija fosthom tal-poeżija. Ngħidu aħna Trevor Zara kiteb din il-poeżija ħelwa li tilab bil-kelma pandemija. X'pandemonju, xi frattarija, x'paniku, x'biża' b'din il-pandemija. Tgħid tfaċċaw każi ta' din l-imxija, forsi fil-Panama u Pantellerija? Tgħid jista' jkollhom dal-virus fin, panda, pantera u pangolin? Tgħid panettone jkun jottalina, pane di Spanja, jew xi panina? Smajt li biex dejjem innaqsu d-dannu, nilbsu panċira u penti tal-pannu. Mhuwiex lan tiegħi li ninkwetak, lanqas li nwerwrek u nallarmak. Immisma minni, id-den iċċekkjak insertajt jismek Pankrazju Panzavekja? Poetessa oħra li qed tikteb ħafna f'dawn il-jiem ta' ġewwa hija Simone Ngwanez, li b'ton aktar serju imma b'mużika li taxxaq, fost l-oħrajn kitbet il-poeżija Djar. Issili jien bil-qiegħda wara l-ħġieġ, wiċċhom daw id-djar jibqa' jħares lejja, anki meta nidħol f'sotti u nissikka għajnejja. Qed nibda nilma' it-tikmix jinfirex fuq moħħhom għoli, il-boros jinġemgħu taħt għajnejhom vojti, ħluqhom mixruba s-siġillati. Ħsibijietom, hekk ma noqgħodx attenta, jibqgħu dieħla ġewwa ma liċkennef ħalaw tar-riħ. Minix ċerta u mhix dellijiet, jew ħirsa li kultant nilma' jirtodu. Itertru, inkella u xwiċċi arwin fil-ħġieġ. Vuċi oħra li qed toffrilna qatt sabiħ ta' poeżiji hija dik ta' Adrian Grima li qed jikteb sensiela tal-Limerikki. Għalkemm dan il-ġeneru ta' poeżiji ġeneralment ikollu laqta umoristika, Adrian qed jirnexxielu juża l-Limerikki sabiex jaqta' fil-laħam il-ħaj. Jatina tagħmiet tant meħtieġa, jew jurina faċċati pożittivi ta' din il-pandemija, kif jagħmel fil-Limerick taħrik. Flok storbju ta' magni u muturi, qalb siġar u pjanti u fjuri, jinstema' tpespis, ċaċrar u tfesfis, u l-ġwiena ħiħarku l-kuluri. Nisperaw li jintom ukoll qed issibu l-wens fil-qari? U min jaf, forsi wkoll fil-kitba tal-poeżija u t-taqbiliet. Jekk kull każ, tiddejqux taqsmuhom ma' ħaddieħor? Il-kitba, speċjalment bil-sinna, hija mod ieħor kif ninaqdu aktar bejnietna u nsibu l-faraġ f'xulxin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.